Tħariġ tal-opinjoni pubblika ta' The Malta Independent sab li l-maġġoranza tal-Maltin għandhom opinjoni tajba tal-ħidma tal-gvern. Tant li l-gvern immexxi minn Joseph Muscat jikseb ġudizzju pożittiv ta' 52.8% ta' dawk li wieġbu l-istħarriġ. Bi 38% biss jgħidu li għandhom opinjoni negattiva, il-gvern għandu riżultat pożittiv ta' 15%. B'kuntrast, l-oppożizzjoni tinsab bi 8% fin-negattiv. Għaliex 48.7% tal-Maltin jemnu li l-Partit Nazzjonalista fl-oppożizzjoni għamel biċċa xogħol ħażina, fil-waqt li kienu biss 37.1% li jemnu li l-oppożizzjoni immexxija minn Simon Busuttil għamlet biċċa xogħol tajba. Mill-istħarriġ jirriżulta wkoll li dawk li tradizzjonalment jivvutaw lill-Partit Laburista huma iktar kuntenti bil-prestazzjoni tal-gvern milli dawk li tradizzjonalment jivvutaw lill-Partit Nazzjonalista huma kuntenti bil-prestazzjoni tal-Oppożizzjoni. Jirriżulta wkoll li f'dan l-istħarriġ naqsu b'mod konsiderevoli dawk li wieġbu bir-risposta ma nafx. Ammont li f'Novembru kien ilaħħaq l-20% u issa naqas għal inqas minn 10%.